Ma kien xejn proġett filantropiku dak li wettaq l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli fil-Bahamas. Sostna dan waqt l-indirizza lil mezzi ta' xandir akkumpanjat minn uliedu bniet. Dalli spjega li b'mod volontarju kien qed jagħti assistenza sabiex tinħoloq inizjattiva li kellha sarraf f'numru ta' proġetti bilan li jittaffa l-faqar madwar id-dinja. Spjega li fawissu li għadda kellu laqat ta' konsulenza ma' kumpaniji tal-accounting f'Malta sabiex jiġi stabilit kif dawn l-inizjattivi jistgħu jiġu applikati f'pajjiżna wkoll. John Dalli żar il-Bahamas f'Lulju, Awwissu u Settembru. Spjega li fi żjara ta' Lulju ma niżilx fuq l-art iżda kellu laqa fuq ajruplan stess fl-ajruport ta' dan il-pajjiż. ċaħad l-allegazzjoni ta' Barry Connor, ir-raġel mill-Bahamas, li sostna li Dalli għamel trasferimenti ta' miljuni ta' dollari f'dan il-pajjiż. Assolutament. U rrid narġa' nirriafferma li ġol Bahamas laqgħat kelli. Laqqas għandi ebda kuntatt ma' banek, laqgħat kelli u laqqas għandi kontijiet. Al kontrarju, John Dalli sostna li attenda laqgħat bla ħlas fejn iddiskuta proġetti li setgħu iwasslu għal ħolqien ta' 28,000 impjieg, jgħinu lil 13 miljun persuna f'ira u jittimgħu 7 miljun tifel u tifla f'postijiet bħal Etjopja, id-Delta tan-Niġer, in-Niġerja u l-Ghana. John Dalli preżenta żewġ testimonjanzi ta' kumpaniji li jikkonfermaw in-natura ta' żjara tiegħu. Żied jgħid li laqgħat seħħew ġo villa li ma kienitx mikrija l-familja ta' Dalli kif kien allegat. Spjega li martu u bintu qatt ma kienu f'din il-villa li kienet mikrija mill-kumpanija Tyree Limited li kienet qed tikkoordina d-diskussjonijiet sabiex titwettaq l-inizjattiva favur it-trażżin tal-faqar. L-allegazzjonijiet dwar l-eks Kummissarju Ewropew ħarġu fil-beraħ l-ewwel darba fuq l-International Herald Tribune nhar it-Tnejn illi għadda. Dalli żvela li informat li xnijat ħarġu minn persuni fih dan il-Kummissjoni Ewropea u żied jgħid li qed tiżdied il-pressjoni kemm fuq l-Olaf li huwa l-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi u kemm fuq il-Kummissjoni Ewropea dwar kif ġie trattat il-każ tiegħu. Dalli żied li żmien meta ġew ippubblikati l-allegazzjonijiet jikkonċidi mal-fatt li nhar l-Erbgħa kellu jittieħed vot fil-Parlament Ewropew dwar ir-riformi fl-Olaf. Uħud mir-riformi proposti mill-Parlament Ewropew kienu jnaqsu l-poteri tal-Olaf. John Dalli refera għal pubblikazzjonijiet li deru fil-ġurnal The Times, b'mod partikolari għall-artiklu bit-titlu Dalli's African Venture. Preżenti għal konferenza kien hemm l-awtur tal-istess artiklu, l-ġurnalist Mark Mikallef. Għandi xi kumpaniji fl-Afrika jaħdmu. Ma mhix charitable venture hawn imma inti. Xifmu n-nies meta tajt Dalli's African Venture daw jaħsbu li għandi salt kumpaniji ġol Afrika u qed nagħmel ħafna flus fl-Afrika, tant diżonesta. Sur Mikallef, okay? Din hija diżonesta li qed jidher hawnhekk fit-Times ta' kuljum fir-rapportaġġ illi qed ikun hawn. John Dalli żvela wkoll li f'korrispondenza bejn il-ġurnalista Times u Barry Connor għaddiet informazzjoni dwar Dalli bil-kliem enjoy daqs li kieku kien hemm ċertu ħbiberija bejn it-tnejn. Anke dak ir-ritratt li batt l-tifla tiegħi l-bieraħ, kombinazzjoni nsejt inti tneħħi il-heading ta' Minbagħtu lek. Illa qallek enjoy. Qallek enjoy. Barry Connor qallek enjoy. Jiġifieri you're enjoying this jismu. Qallek enjoy. Jara daqsxejn tip ta' mindset hemm, tajjeb. U għax m'għandix problema battulek kif inhu. Skużi, jiġifieri orra. Jiġifieri dawk għandu enjoy lil Mark Barry Connor. John Dalli stqar li kien qal lil Lorenz Gonzi li jekk kien kapaċi wettaq il-proġett propost mill-kumpanija Sargas kien jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Din hija oxxenità tas-Sargas laqsam mejtielità. Oxxenità. Alright? Illi jiena nikteb il-Prim Ministru ta' Malta. Alright? Nitolbu biex jagħmel appuntament ma' kumpanija li kuntattjawni biex nagħmilhom appuntament. Ngħidu l-ewwel net make sure illi vera għandhom il-flus. Daw kienu qed jgħidu li għandhom $1 billion biex jinvestuhom huma f'power station illi tkun clean energy, jiġifieri li tissodisfa l-commitments tagħna tal-Ewropa, qegħdin niftehmu. U illi imbagħad ibijaw l-elettriku lill-Gvern u l-Gvern jibqa' distributor tal-elettriku f'Malta b'nofs il-prezz li qed jiġih. Qatlu jekk inti kapaċi tagħmel proġett bħal dan, tirbaħ l-elezzjoni li ġejja. L-eks Kummissarju Ewropew kkonferma li wara li ltaqa' mal-Prim Ministru Joseph Muscat ma kien hemm ebda bidla fil-pożizzjoni tiegħu bħala konsulent f'Mater Dei.
Tem jgħid li jixtieq li l-każ jibqa' miftuħ sabiex fi kliemu joħorġu fil-beraħ il-frame-ups li saru kontrih.